Ir-rapport tal-arbitraġġ għandu jkun diskuss fil-Parlament. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta kien intervistat fuq Net Television waqt il-programm Analiżi, fejn spjega li l-uniku tellif f'din is-sitwazzjoni huwa l-poplu li nefqulu l-miljuni mit-taxxi tiegħu u mara l-ebda bidla jew investiment. Din il-sentenza tal-ICC illi anke fija nnifisha turi biċ-ċar illi jekk nitkellmu fuq kollużjoni hija ċara li kien hemm kollużjoni bejn il-Gvern Malti u Stewart u Vitals, jekk nitkellmu min bata l-iktar minn din il-konċessjoni, tidher ċara anke fis-sentenza tal-ICC li kien propju il-poplu Malti u għawċ li tilef. Jiġifieri jekk għal Robert Abela, jekk għal Gvern Malti rebaħet Malta, ma nistax nifhem jew. U għalhekk ukoll hawnhekk illum jiena ser nagħmel minn kollox biex naraw illi fl-ewwel ċans possibbli il-Gvern Malti jaċċetta illi niddiskutu ir-rapport tal-ICC ġewwa l-Parlament Malti. Alex Borch spjega li huwa mill-aktar evidenti li ma sar l-ebda investiment fl-Isptar San Luqa u Kering Grek u anke l-waiting lists fost l-oħrajn. Illum dur dawra madwar Malta u Għawdex, mur sa Kering Grek, mur sa St. Luke's, mur sa l-Isptar ta' Għawdex u wara l-investiment li sar. Ara kien xem investiment, ara n-nix sptarijiet ġodda, ara n-nix servizzi ta' saħħa ħjar, ara l-poplu Malti għawċi u ixet jinqeda malajr fis-settur tas-saħħa. Alex Borch spjega li issa rridu naraw kif sanġibu l-miljuni lura dan fil-waqt li appella sabiex il-Gvern jaċċetta li jiġi diskuss ir-rapport tal-ICC fil-Parlament. B'Alex Borch jispjega li għal Robert Abela kienet vittorja li l-poplu Malti għawċi huwa l-akbar tellif minn dan id-dil fraudolenti. Fejn qal illi dan skont ir-rapport tal-ICC, skont is-sentenza tal-ICC, mill-lider għandu vittorja, għandu rebħa. Però fl-istess stqarrija tal-Gvern jgħid ukoll illi il-poplu Malti għawċi kollu l-Gvern Malti ta' 900 miljun l-stewards. 900 miljun li 400 miljun minnhom kellhom imorru fuq sptarijiet ġodda. Illum dur dawra madwar Malta u Għawdex, mur sa Kering Grek, mur sa St. Luke's, mur sa l-Isptar ta' Għawdex u wara l-investiment li sar. Ara kien xem investiment, ara n-nix sptarijiet ġodda, ara n-nix servizzi ta' saħħa ħjar, ara l-poplu Malti għawċi u ixet jinqeda malajr fis-settur tas-saħħa. U hemmhekk tinduna kien iġ vittorja għall-Gvern Malti, kien iġ vittorja għall-poplu Malti u għawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li kien grazzi għal Adrian Delija u l-Partit Nazzjonalista illi l-isptarijiet inġibu lura. Intant, Alex Borch fakkar kif din il-ġimgħa ippreżenta 50 proposta li jagħtu futur aħjar lill-poplu Malti għawċi. Apparti l-aspett finanzjarju illi huwa importanti għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-flus huma importanti. Rajna wkoll il-kwalità tal-ħajja għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-poplu Malti għawċi kollu huwa ċan illi jara kwalità ta' ħajja ħjar ġo Malta Għawdex, illi jkun hawn ekosistema, ekoloġija illi tkun tista' tistudja ġo pajjiżna, tkun tista' tibni l-ewwel familja tiegħek ġo pajjiżna, tkun tista' tixtri l-ewwel post ġo pajjiżek, tkun tista' kif toħroġ bil-pensjoni ikollok kwalità ta' ħajja ħjar, kif biex tkun tista' jekk tkun anzjan issib servizzi ta' saħħa ħjar illi huma garantiti u mhux tmur l-isptar u ma ssibx mill-ewwel is-servizz tas-saħħa. Waqt din l-intervista, Alex Borch spjega li waħda mill-miżuri ċentrali li jippreżenta kienet propju dik ta' Child Trust Fund, fejn kull wilt li jitwielet mill-2026 il-qudiem jingħata 5,000 euro li jkompli jiżdiedu bl-interessi. U din iċ-Child Trust Fund tiggarantilhom li dawn aħna kif jitwieldu tfal ġodda mis-sena d-dieħla kieku nagħtuhom 5,000 euro lil kull wilt. Illi mbagħad ovvjament il-ġenituri jistgħu jibqgħu jittoppjaw fih, għandek l-interessi li ħajżdiedu fih, sabiex dan kif jagħlaq 20 sena il-wilt ikun jista' jużhom fl-istudji, fil-karriera biex jibda negozju ġdid. U għalhekk niggarantulu futur aħjar. Alex Borch tkellem ukoll dwar il-fatt li l-budget tal-2026 kellu aspetti pożittivi, iżda ma ndirizzax l-akbar problemi bħallu li tal-ħajja, l-overpopulation, xogħlijiet ta' kwalità, turiżmu ta' kwalità u traffiku. Anke fuq kwistjoni tant importanti għal Gżejjer Malti Għawċin li qed taffettwa ħafna lil poplu Malti Għawċi kollu, li qed taffettwa il-ħajja li qed tagħmel iktar stressanti, li qed taffettwa is-saħħa mentali tal-poplu Malti Għawċi kollu, li qed taffettwa l-arja li qed ngħixu fiha bit-tniġġis. Il-Gvern fuq din huwa maqsum u fil-fatt il-budget
tidher biċ-ċar li għaddiet tal-Ministru Krajt Karwana għaliex mass transportation la konsultazzjoni waqqas faħammoru ma tissemma imkien. Huwa spjega wkoll li wasal iż-żmien li ma nibqgħux nifridu l-ambjent u l-iżvilupp. Inti parti mill-kwalità tal-ħajja hija proprju l-ambjent ta' pajjiżna, illi aħna bħala Partit Nazzjonalisti dejjem konna minn ta' quddiem illi nippromovuh, minn ta' quddiem illi nsibu l-bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent, illi nallaċċjaw l-iżvilupp u l-ambjent u mhux inġelduhom għax dawn jistgħu jaħdmu jitfit. Alex Borch tkellem ukoll dwar iż-żjara tiegħu f'Ruma għall-konferenza tas-Sigma u semma wkoll illi jeħtieġ li jsir aktar investiment fl-infrastruttura għaliex din tissarraf f'aktar investiment mill-barrani f'pajjiżna. Realtà barra illi l-infrastruttura tagħna hija dekadenti. Għandna bżonn iktar investiment fuq it-toroq tagħna biex ikunu jistgħu ilaħqu mad-domanda. Però mbagħad min-naħa l-oħra l-Gvern inaqqas in-nefqa kapitali li tmur direttament fuq proġetti kapitali fuq toroq illi naqqasha b'100 miljun. Xejn Riolo għal Net News.